Inselmilkom u nistedinkom għal 151 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. X'kapaċità kbira kellu Ġesu li josserva l-affarijiet sbieħ ħansejħulhom hekk tal-ħajja ta' kuljum. Fenna fien, festa ta' tieċ li għalija Ġesu wkoll għalmenu San Ġwan ifakkarna kien attendu għall-inqas għal-festa ta' tieċ, it-tieċ ta' Kana fil-Galilija. Ġesu li japprezza per eżempju mhux biss il-festi ta' tieċ u li fuqhom jibni ħafna mill-paraboli tiegħu, imma anki per eżempju illi jiekol mal-oħrajn. Ġesu li jiekol mad-disċipli, Ġesu li jaqsam il-ħobs biex jiekol man-nies, Ġesu li jagħmel l-aħħar ċena, Ġesu li anki jiekol il-ħut flimkien mal-apostli wara l-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet. U mal-ġrajiet sempliċi tal-ħajja ta' kuljum li Ġesu jaġinhom fit-tagħlim tiegħu, jagħmilhom paraboli u jgħaddilna messaġġ importanti. Fenna fien, il-Vanġelu ta' dan it-28 ħadd ta' matul is-sena. Ġesu jinqeda parabola oħra mibnija imsejsa fuq il-festa tat-tieċ. Sultan li jagħmel festa kbira għal ibnu, jagħmel il-festa tat-tieċ ta' ibnu. Sfortunatament għal diversi raġunijiet il-mistidnin ma jiġux. Ħaġa li niktet qalb is-sultan imma li fetħitlu qalbu biex jibgħat il-qaddejja biex jistiednu lil kull min isibu fit-triq, foqra, zopob, omja, u hekku il-festa tat-tieċ issir. Ovvjament f'din il-parti tal-parabola Ġesu qed jitkellem fuq id-dram illi kien qed jara bajnejh stess fi żmienu. Il-ħafna li rrifjutaw it-talim u l-persuna tiegħu, il-ħafna illi minkejja li kienu meqjusa bħala mitlufin u midunbin jaċċettaw il-messaġġ tiegħu. Jidħlu fil-festa tat-tieċ. Interessanti li fit-tieni parti tal-parabola mbagħad Ġesu jitkellem minn bniedem li daħar mhux liebes għall-festa tat-tieċ. Tant li s-sit jitfgħu barra fejn hemm il-biki u t-teżżis tas-snejn. X'jiġifieri tilbes għall-festa tat-tieċ? Skont l-iskrittura fid-dawl tal-Apokalissi ta' San Ġwan li l-bies tal-festa tat-tieċ huma l-opri tajba tagħna. X'messaġġ qawwi? Il-kol mistednin għall-festa tat-tieċ, il-kol mistednin biex nilqgħu lil Kristu f'ħajjitna, il-kol mistednin għall-festa kbira fl-aħħar tad-dinja. Ma huwa neċessarju li mmorru libsin bl-opri it-tajba. Jalla l-festa tal-aħħar li tul għall-eternità isibna lesti u denji li nidħlu niċċelebraw mal-mulej. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.